Komplit toħroġ l-iskumdità li qed ikollhom ta' deputati nazzjonalisti li jidher li għadhom ma jafux fejn qegħdin mal-kap Alex Borg. Dan fid-dawn li Borg għandu ma ltaqax ma' ħafna minnhom biex jassenjalhom ir-ruoli fl-ewwel Shadow Cabinet li kien mistenni aktar wara l-ewwel jiem fil-kariga tiegħu. Iżda ġimagħtejn mir-rebħa tiegħu kontra Adrian Belija għad m'hemmx ħiel ta' min se jkun responsabbli minn xiex. Fost deputati skomdi fil-Grupp Parlamentari Nazzjonalista hemm Derin Karabot li minn Jannar tas-sena li għaddiet kien appuntat mill-kap preċedenti Bernard Grech bħala il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-interni sigurtà u r-riformi. Madankollu, waqt li ġie mistoqsi speċifikament f'konferenza tal-aħbarijiet, Karabot mhux tal-li ma qalx jekk hux infurmat li se jżomm dan il-portafoll, iżda lanqas biss ikkonferma jekk Borg kellmux fuq din il-materja. Minflok, għażel li għal darba darbtejn jirredikola l-mistoqsija li saritlu u jkun sarkastiku ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet. Mela, l-ewwel net grazzi tal-breaking news il-One News. Min-naħa l-oħra però nassigurak li jekk ħajkun hemm tibdil dak huwa fil-mansjoni u responsabilità tal-kap tal-Oppożizzjoni. Jekk kellmek li tinsaqsik. Jiena se nkun qed naċċetta. Tkellimt miegħu dik prerogattiva tal-kap tal-Oppożizzjoni, jiena ser naċċetta kwalunkwe pożizzjoni. Jekk kellmek, kien hemm xi komunikat. Nassumi One News tant tajbin li kieku tkunu tafu, le? Il-mistoqsija saret fl-isfond li l-kap nazzjonalista kien iddikjara hekk dwar ix-Shadow Cabinet illi s'issa għadu ma ħatarx. Jiena mhux ħanagħmel total overhaul, jiena ħanara li fejn hemm bżonn insaħħu ċertu Shadow Cabinets. Minkejja dan, issa li reġa' fetaħ il-Parlament wara l-btajjel tas-sajf, id-deputati nazzjonalisti għadhom fil-għama dwar liema portafolli se jingħataw fir-responsabbiltà tagħhom.